Għaxinti, d-saqsin mis-soqsija, ħana l-ħajjena, t-lim tinxtara. Jena kiku s-saqsini. Meta saqsejti li? Meta konna t-niklu. Jena, fimt. X'kienet it-tweġiba? Il-tweġiba ħatlek. Jaf naf nishtara, naf meta tajd li jek biex ninsama sabieħa, u ħanajdek, la ma nishtarax, imma kiku inti ġib 10 miljoni vera qoddimi, ma nafx jek neqpax bdi l-istess favur s-sewa, ma naf, ta' kif, minix ċert, men, nkunat nikdeb. Ma mandax bżej, ma għetti kontradix li l-għak nifsek, George. Għax inti għadek kifat li. Jena għandi kollox. Għandi, dak jena, għan nispicċa. Għax kontradizzjoni naqra lampanti. Ġveri inti għattaj li. Isma, jena għandi dal-appartament huwa sabiħ, huwa bizzejtu għandi bżon iktar affarijiet. Iktar jinteressawni ħwejjeġ oħrajn, ma nafx li status, importanza, da ħwejjeġ bħalla. U s-settaj li ma jieġi għad 10 miljon euro. Jena smajtni xatlek, ma tlekx zgur namelek, minn l-istat ta' moħki dak il-ħin, is-situazzjoni ta' kifini, jidnaf kif ħan rispondi. Minn hawn ngħidlek le. Dawk u skont il-prezz li jkun. Xanek mhux ħadbiħ drogi, jekk noqtol, ħadkun le żgur. Imma min jaf, minn di l-assumption li żgur le. Le, ma inti tagħmel l-assumption li żgur iva. Dik il-problema, dik il-problema li għandi. Inti tagħmel di l-assumptions, speċa ħafna minn nies li jkunu apologisti ta' dan ix-xogħol. Jgħidulek isma' da bil-fors ta' dejjem ikun hemm il-korruzzjoni. Mhux fucking ovvja li dejjem ikun hemm il-korruzzjoni. Bħal fucking ovvja li dejjem ħajkun hemm naf istupru. Imma ma jfissirx li dejjem jasmani, bro. Dejjem mhux xi porga ħelwa. Jasmani, tenkellmek ejja. Tellif li trail of thought, gara li il-mikrofon, jemme. Imma l-punt huwa men, il-punt huwa li inti se jkollok, inti tkollok standard, qed tifhimni, mhux tajt, wija mela kulħadd jaħxi għax dejjem jaħxu u allura niskużawhom. Le, bro, l-standard huwa li ma jkunx hemm rape, l-standard huwa li ma jkunx hemm qtil u l-standard huwa li ma jkunx hemm korruzzjoni. Issa jekk ikun hemm waħda minn dawk, naqbdu l-istituzzjonijiet inħadmuhom u neżorċitawhom mis-sistema. Naqblu. Imma, il-verità hija l-ewwel net semmit qtil u rape bla bla, allura l-istandard ta' ċertu valuri hemmhekk ta' kulħadd huma ħafna minnhom huma għalih. Imma li ħafna nies jiġġustifikawlek ċertu korruzzjoni għax jgħidulek wija minn flokka ġġara ħażinek. Jiena nemmen li ħafna nies jaslu jbaxxu rashom, mhux kulħadd. Ma isma' jiena ma narax daqshekk grad differenti bej il-qtil istupru u l-korruzzjoni ta' kultant. Wejja. Ħanajlek hemm. Wejja minn. Intik eżempju? Intik eżempju. Mela inti għandek di situazzjoni, sewwa fej ilna ngħidu ma nafx kemm il-sena, naħseb mid-2012 jew mid-2013 ilna ngħidu illi ħanamlu word tal-psikjatrija. Sewa, ilna ngħidu għadi mota milna 10-year mental health plan. Ma li xallam 2013. Għax 2013 kien hemm dan il-pjan. Kien hemm dan il-pjan mhux għax in-nies bdew ikollhom mental problems iktar. Bro, mhux il-punt tal-argument. Fis-sens, issa, da qatt ma sar, sewwa, qatt ma sar. Issa, insiru nafu illi infaqna ma nafx kemm il-miljun ta' xej tajnihom il-vitals illi daw stajna bihom nagħmlu dil-mental ward. Kemm taħseb kien hemm nies li batu bl-ansjetajiet, ibatu bid-depressjoni, ibatu b'ħwejjeġ psikjatriċi bħal daw li jagħmlu suwiċidju imma x'ma kellhomx din il-mental ward talqu. Kemm taħseb li hemm? Tikkwantifika, tista' tikkwantifika? Allura għalija kultant il-korruzzjoni hija l-ekwivalenti għal kultant. Dażgur li kultant ċerti affarijiet. Ma tistax tiġbed li xi ħadd igwadanja flus u allura ġiet. Rajthom ir-risposta, wow. Għandi team commandos, bro. Bil-forsa il-leader tajjeb. Like attracts like, jgħidu. Rajtni kemm nafnila. Għandek dik il-kompetenza. Mela, tlaqna?